Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew nippreparaw rwieħna għal din il-quddiesa llum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Papa Piju V. Il-Papa Piju V li jibqa' magħruf għar-riforma fil-Knisja wara l-Konċilju ta' Trentu. Baqa' wkoll magħruf għas-sehem tiegħu għas-sapportu l-għajnuna li ta' lill-Kavallieri ta' Malta fi żmien tal-bini tal-Belt Valletta wara l-assedju l-kbir. U anki wkoll xi ħaġa oħra illi kien il-Papa illi introduċa il-festa tar-Rużarju li niċċelebraw f'Ottubru, il-Madonna tar-Rużarju, u fil-litanija inkluda għajnuna tal-insara. Ejjew għalhekk nitolbu l-interċessjoni ta' dan il-Papa wkoll biex jgħinna anki fil-vjaġġ tagħna, fil-ħidma, fis-sejħat illi Alla jagħti lil kull wieħed u waħda minna biex ngħixuhom sew għal ġid tal-oħrajn madwarna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti għanqalt fil-Knisja tiegħek il-Papa San Piju V biex iħares il-fidi u biex jaħseb u jħabbrek ħalli tingħata lilek qima aktar xierqa. Bit-talb tiegħu għatina li nissieħbu fil-misteru tiegħek b'fidi mħeġġa u mħabba ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Pawlu u sħabu telqu bil-baħar minn Pafos u waslu Perge fil-Panfilja. Hawn Ġwanni ħallihom u reġa' lura lejn Ġerusalemm. Minn Perge baqgħu sejrin sa ma waslu Antiokkja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. Wara l-qari tal-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga bagħtu jgħidulhom: l-aħwa, jekk xi ħadd minnkom irid jgħid kelmtejn ta' tħeġġiġ lill-poplu, tkellmu. Għalhekk Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nista' Iżrael u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla, isimgħuni,
Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel lil missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'ard barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' driegħu. Għal madwar 40 sena stabar bihom fid-deżert. Meta mbagħad ċejjen 7 popli fl-art ta' Kanaan, tom din l-art bwirta lihom. Dan kollu ħaxi 450 sena. Imbagħad tom l-imħalfin sa żmien il-profeta Samwel. Wara dan talbu li jkollhom sultan u Alla tom lil Sawl bin Kis, raġel mit-tribu ta' Benjamin, li dam 40 sena. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David, li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi, li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min-nisel ta' David, Alla, skont il-weda tiegħu, ġieb għall-Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu, Ġwanni ħareġ ixandar magħmudija tandiema lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien m'iniex dak li intom taħsbu li jien, imma araw, warajja ġej wieħed li jiena anqas jistħoqli inħoll il-qorq ta' riġrejh. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien ixandar fommi il-fedeltà tiegħek. Għax jien għedt tjubitek tibqa' sħiħa l dejjem. B'ħas mewwiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David għaddej tiegħi. Biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijaj. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Miegħi ikunu il-fedeltà u t-tieba tiegħi. Bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu. U jsejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ġesu Kristu, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħalla minn dnubietna bis-taħħa ta' demmu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Wara li ħaslilhom saqajhom Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibgħatu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien m'iniex ngħid għalikom ilkoll, għax jien naf x'nies għażilt, imma għandha sseħħ l-Iskrittura li tgħid: Min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel jiġri biex meta jiġri temmnu li jiena hu. Tassew ngħidilkom min jilqa' lil min nibgħat jien ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħtni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma ta' Alla llum tkompli ttina silta oħra mill-Atti tal-Apostli li bħalissa qegħdin naqraw minnu l-ewwel qari minn ġurnata l-oħra. U fl-ewwel qari llum smajna lil Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Pawlu illi
qed ifakkar lill-poplu ta' Alla dak li Alla għamel miegħu. U jiena waqt li qed naqra din is-silta llum għamilt anki miegħi nnifsi din il-mistoqsija li se naqsamha magħkom. Kemm importanti illi nifqu ftit u nagħmlu l-mistoqsija il-mulej x'għamel magħna fl-istorja ta' ħajjitna sa issa. Hija mistoqsija importanti ħafna għaliex jista' jkun illi jiġri illi l-moħħ tagħna, il-memorja, ittella iktar id-diżappunti, il-fallimenti, l-uġieħ, tfakkarna f'dawk l-esperjenzi fejn l-affarijiet forsi ma marrux kif xtaqna u ninsew ħafna drabi is-sabiħ, il-grazzi, id-doni, it-talenti, l-għajnuna li l-mulej ikun tagħna f'diversi esperjenzi f'ħajjitna. U jekk ma nkunux anki attenti saħansitra, dawn il-grazzi, dawn l-għajnuniet min-naħa tal-mulej fl-istorja ta' ħajjitna, jekk ma nifqux u ma naħsbux ftit, laqqas nindunaw bihom. Laqqas nirrealizzaw kemm Alla jħobbna u kemm Alla jgħinna anki fl-iktar mumenti diffiċli. Aħseb wara kemm għandna bżonn anki nirriflettu fuq x'għamel magħna l-mulej mhux biss meta ma kienx jistħoqilna, imma anki f'mumenti fejn aħna rajna li kollox miexi bejn wieħed u ieħor sew u Alla xorta kien qiegħed hemm jakkumpanjana fl-istorja ta' ħajjitna. U allura qed insemmi dan illum biex fil-talb tagħna, fil-ħajja tagħna, mhux biss nirriflettu imma ngħidu grazzi lill-mulej. Grazzi lill-mulej ta' dak kollu li għamilt miegħi, ta' dak kollu li għamilt magħna fl-istorja ta' ħajjitna. Kemm dak li ndunajna bih u iktar dak li ma ndunajniex bih. Illi għamiltu fiskiet imma kien il-kontribut tiegħek mulej li permezz tiegħu għaddejna minn żminijiet diffiċli jew għaddejna anki minn żminijiet sbieħ bil-kontribut bil-grazzja tiegħek. Imma la semmejna il-ringrazzjament f'dak li hu pożittiv, irridu nkunu realistiċi wkoll illi l-ħajja tagħna mhux dejjem kollox jiġi kif nixtiequ. U l-Vanġelu tal-lum ipoġġina anki b'riflessjoni fuq dak illi ġralu Ġesu li wara li għażel it-tnax naf x'nies għażilt, tajjeb, imma biex isseħħ l-Iskrittura min kiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. U forsi anki aħna fil-ħajja tagħna wkoll sa issa għaddejna jew għaddejjin minn sitwazzjonijiet fejn persuna pereżempju illi inti ħabbejt, illi inti tajt ħinek l-enerġija kollha, l-attenzjoni kollha, l-għajnuna li stajt, f'mumenti forsi anke diffiċli, għamilt sagrifiċċju, ħabbejt fil-verità, b'mod sħiħ. Tkun l-istess persuna illi forsi mbagħad titradik, illi tgħid kontra tiegħek, li jiddur kontra tiegħek. U kemm hija diffiċli meta aħna bħala nsara imsejħin li naħfru nibqgħu nħobbu, imma nkunu għaddejna minn esperjenza ta' il-persuna li jiena ħabbejt daret kontra tiegħi, qalet kontra tiegħi. Forsi anki meta aħna direttament għenna lil xi persuni, ġifieri mhux biss l-imħabba fil-ħajja ta' kuljum, imma bniedem kellu bżonn l-għajnuna, kien fil-bżonn u ent lil xi proxmu tiegħek, ent lil xi ħabib tiegħek, membru tal-familja, ġirien, kollega fuq il-post tax-xogħol, ent lil xi ħadd ieħor. U mbagħad forsi jgħaddi ftit żmien u jkollok bżonn ftit għajnuna inti u din l-istess persuna li tkun tista' tgħinek għax tkun tista' tgħinek, hux vera. Ma tistax tistenna għajnuna minn min ma jistax jgħinek. Imma din il-persuna li tkun ent inti stess tkun f'pożizzjoni li tista' tgħinek u ddawwar wiċċa, tagħtik dara u ma tgħinekx. Hekk dawn huma mumenti li jkunu bsina lina l-bnedmin. Anki għal Ġesu bħala bniedem kien mument ibes it-tradiment ta' Ġuda. Kien mument ibes meta u tant għamel ġitu mirakli mal-Lut u mbagħad faċilment joħorġu jgħidu salbu.
U allura llum mod speċjali nixtieq li nitolbu għal xulxin għal meta għaddejna minn daw is-sitwazzjonijiet biex ma jfixkluniex mill-mixja tagħna mal-mulej, mill-mixja tagħna lejn il-mulej. Jista' jkun li anki inti fil-vjaġġ tal-ħajja tiegħek akkumpanjajt lil xi ħadd, kont ma' xi ħadd. U imbagħad meta kellek bżonn akkumpanjament int ma sibx il-persuna. Jista' jkun inti ġenitur ukoll, rabbejt lil uliedek b'imħabba kbira, tajt kollox għalihom. U mbagħad jinqalgħu ċertu ċirkustanzi fil-ħajja u jabbandunawk u jinsewk. U jabbandunaw it-tagħlim u jabbandunaw dak kollu ta' ġid li inti offrejtilhom. U dik tkun weġa wkoll. U għalhekk insellem lil ħafna ġenituri li forsi għaddejjin anki minn uġieħ minn sitwazzjoni diffiċli fejn wara li rabbew lil uliedhom ir-rispett ma kienx jagħtem, mhux biss m'hemmx ir-rispett, imma laqqas ikellmuhom, laqqas iżuruhom, forsi ġenituri illi qegħdin anki llum ġo homes jew forsi jkunu morda jkollhom bżonn x'naqra għajnuna u laqqas isibu lil uliedhom biex jgħinuhom. Ejjew għalhekk dan il-ħsibijiet, dawn ir-riflessjonijiet impoġġuhom quddiem il-mulej f'din l-Ewkaristija biex bħal Kristu ngħixu dan il-messaġġ nisrani miegħu u bl-għajnuna tiegħu nkunu insar aħjar fis-soċjetà tal-lum. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Flimkien inresqu it-talb tagħna għal movimenti insara li jimpenjaw ruhom fil-katekezi fiħdan il-poplu tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal mexxejja tal-ġnus biex fil-qadi ta' dmirijietom lejn il-bnedmin jilqgħu lil Kristu bħala s-sit tal-istorja tal-umanità nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma emigranti emarġinati fis-soċjetà u għal foqra tad-dinja li evangelizzawna u jfakruna fi Kristu li jaħsel riġlejn l-apostli nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina ħalli ħajjitna tkun xieda li aħna il-qajna lil Kristu fir-radikalità tiegħu u biex ma naqgħux fin-nasba tax-xitan li naħdmu kontra Kristu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għalla missir bil-qawwa ta' din l-Ewkaristija li sejrin niċċelebraw għatina li naħdmu biex il-bnedmin kollha jilqgħu lilek u lil dak li inti batt ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu uti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u nġeddu t-tifkira tal-Papa Piju V se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja għamel li din l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Piju V inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar
u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha ntennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna għamel li d-doni li tajtna fit-tifkira tal-Papa San Piju V jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jgħinuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbulna l-għena u l-ferħ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr il-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna u Ġesu ħafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti jomna li kismajt tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina li inti jomna li jismajt tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Alla u sejjaħ għall-indiema.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mit-imbin, issew fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issew dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna.
O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u orina wara dan it-turufnament. Lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purkatorju għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena.
ħniena, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. mit-tama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. u xebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li n-naqaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem, is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida u kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għattel fin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, Itlob għalina. il-Papa San Piju V, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li b'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.